għall-isfidi li s-soċjetà li aħna ngħixu fiha tippreżentanna, però biex nagħmlu dan jeħtieġ l-ewwel nifhmu aktar dak li aħna diġà nemmnu, nifhmu aktar il-kultura ta' madwarna u nifhmu kif il-fidi tagħna tagħti risposta għall-kultura ta' madwarna wkoll. Imma dan ifisser li aħna jeħtieġ irridu nkunu formati. Ħa nagħtikom ftit eżempji. Pereżempju, quddiem l-avvanz tax-xjenza. Quddiem teoriji ta' xjenza li aħna nisimgħu diversi nies jitkellmu fuqhom bħalma hija pereżempju it-teorija tal-evoluzzjoni. Aħna l-fidi tagħna nisranija nafu eżattament il-kelma talla viżavi it-teorija tal-evoluzzjoni pereżempju kif għandna nħarsu leha. X'tallem il-Knisja eżattament fuq dawn l-affarijiet. Il-fidi tiegħek ma tistax tibqa' eżatt dak li tallimt meta kont żgħir. Meta kont żgħir u sorbabbli din it-teorija ma lmuwilekx jekk inti għandek ċerta età. Imma llum tittara il-fidi tiegħek x'dawl se titfa' fuq dawn l-affarijiet, kif għandek twieġeb, kif għandek tilqaħħom. Tant avvanzi oħrajn li tagħmel pereżempju x-xjenza anke fejn jeħtlu l-affarijiet morali. Ma diversi affarijiet, pereżempju issues li nisimgħu dwarhom bħal huma issues ta' cloning. Affarijiet bħal dawn, imma il-fidi tagħna eżattament x'tgħid fuq dawn l-affarijiet. U eżistijaj importanti li aħna rridu nkunu nies informati, rridu nkunu kapaċi nagħtu risposta. Mhux jiġi xi ħadd isaqsik, u ma taf se taqbad tgħid. Jeħtieġ eżisti nimpenjaw lilna nfusna, ma nkunux kuntenti bil-ftit li tallimna ġast kemm ngħaddu fejn tidħol il-fidi. Illum ngħixu f'kultura eżistijaj fejn kulħadd irid jiddiskuti. Kultura li aktar ma tiżdied issir dik li jdula pluralista, meta ħajkonna diversi ideat ġejjin minn ideoloġiji differenti, minn reliġjonijiet differenti, għandna tant mezzi ta' komunikazzjoni differenti, illi faċilment bejn 3-4 min-nies ikollok miġburin jitkellmu, mhux 3-4 min-nies, imma fihom ikollok ideat ġejjin mid-dinja kollha. Minn tant kurrenti differenti li jkunu semgħu u qraw, u għandna jeħtieġ eżisti li l-fidi tagħna iva xi kelma ta' Alla. Għax hija kelma ta' Alla l-fidi tagħna u mhix xi ħaġa li vintajni aħna l-insara, għandha risposta, għandha tweġiba tagħti dawl fuq dawn ir-realtajiet li aħna jgħixu dwarhom. U jeħtieġ nimpenjaw lil nfusna. U jeħtieġ li aħna nagħmlu l-almu tagħna kollu fejn ħadd tmur inti biex tirċievi u tisaqsija lilek innifsek. Int fejn qed tirċievi? Int fejn qed tikber? Inti fejn qed tifforma lilek innifsek fil-fidi tiegħek? Lest li tagħmel sagrifiċċju li tixxaqqat minn xi ħaġa biex tinvestisija fejn stajt tmur tisma' konferenza tajba, tisma' tok tajba. Jekk għandek iċ-ċans illum hawn tant taqdiet fil-Knisja li joffru pereżempju anke kursi żgħar. Sib il-ħin tiddejjaqx, mur impenja lilek innifsek tallem. Jekk dak il-ħin ukoll anke l-università għaliex le. Meta għandna kors anke ta' teoloġija li huwa provdut għall-lajċi kollha. U kemm hija inkoraġġanti niftakar meta jiena għamilux ħafna kont qed nistudja l-teoloġija. Kienet sabiħa li kien hemm lajċi illi miegħi magħna bħala saċerdoti futuri kienu jistudjaw it-teoloġija. Kemm sabiħa! Kemm verament kont nieħu pjaċiru, kemm ent enuni dawn il-lajċi li kienu jistudjaw magħna nafhem aktar il-vokazzjoni tiegħi bħala reliġjuż u bħala saċerdot. Għax hemmhekk fimt aktar isma' il-formazzjoni qed hemm għal kulħadd mhux għax jiena saċerdot. Qed hemmhekk għal kulħadd bħala nsara kollha, u hemmhekk tifhem allura x'jiġifieri aktar imbagħad tkun saċerdot. Illi mhux dak li titgħallem jagħmlek saċerdot, imma sejħa partikolari li Ġesu lilek ikun għamillek. U l importanti eżisti ejjew nfittxu l-mezzi kollha li għandna sabiex aħna nitgħallmu dwar il-fidi tagħna. Ejjew nfittxu li naqraw aħna bħala poplu xi kultant nasa bħala Maltin ma nħobbux naqraw xi ħafna. U dinha tirrifletti anke fuq tidħol il-formazzjoni tagħna nisranija. Ma tantx inħobbu innaqraw, però jeħtieġ eżistijaj. Grazzi tal għandna pubblikazzjonijiet anke bil-Malti li huma tajbin ta' nies li jinvestu l-ħin tagħhom sabiex jgħadduna dan it-tagħlim tal-Knisja. Ejjew infittxu li naqraw ukoll. Ejjew ninvestu anke finanzjarjament. Tiddejjaqx twara b'xi ħaġa ħalli tkun tista' tinvestiha fit-tagħlim tiegħek nisrani illi ma jibqax dak li ħadd meta kont żgħir tikber. U rridu eżisti bħala nsara biex nibqu faqda ma' dawk li għaddewna l-apostli fih dan il-Knisja biex inkunu maqudin ma' dan il-Vanġelu ma' t-tagħlim tal-Knisja, jeħtieġ li anka informaw lil nfusna fuq it-tagħlim fuq il-Bibja pereżempju. Kemm aħna kapaċi naqraw test mill-Iskrittura u nkunu għall-inqas b'mod sempliċi imma nkunu nistgħu nifhmu bejn wieħed u ieħor eżattament il-Vanġelu x'inhu jgħidilna, mhux
nifhmu kif ifet lilna aħna ta'. Imma anka kif il-Knisja titlob minna illi aħna nifhmu l-Evanġelu. Illum il-ġurnata nsibu diversi korsijiet pereżempju fuq l-Iskrittura qed tagħmel ħiltek biex forsi tattendi xi waħda minn dawn il-laqgħat anke meta jsiru fil-parroċċja tiegħek. X'kuntant titħassar kappellani li jagħmlu ħilithom, jorganizzaw laqgħat bibliċi fil-parroċċja u forsi jattendu dejjem l-istess erba' min-nies. Ejjew nagħmlu kuraġġ xulxin anke meta għandna l-parroċċja forsi li qiegħda tipprovdi dawn il-laqgħat nagħmlu l-almu tagħna illi nattendu, nattu kuraġġ ir-rajja tagħna eżestijej u ninformaw lil nafusna għandna bżonn li nikbru. L-istess fejn tidħol il-liturġija, fejn tidħol qudies kemm minna tassew nifhmu eżattament x'jiġri fil-quddiesa, il-ġesti li nagħmlu fil-quddiesa, ħaġa żgħira ta'. Inti taf għaliex is-saċerdot qabel ma jitqarben jitfa' parti mill-ġisem tal-mulej mill-ostja fid-dem tal-mulej fil-kalċi. Taf għaliex? Taf li hemm raġuni għalija dik taf x'inhi, mhux ħanejlek x'inhi. Imma hemm raġuni. Ġifieri hemm bżonn li aħna niffurmaw lil nfusna għax kapaċi nagħmlu tant ġesti, tant affarijiet nirrepetuhom għal tant snin għal ħajja nisranija tagħna kollha u nibqgħu ma nafux aħna nagħmlu. U din hija serja eżistijej. Għaliex allura l-fidi tagħna x'inhija? Ritwal maġiku? Ħafna ġesti esterni li qasna fux qegħdin nagħmlu? Ejja l-mulej jridna niffurmaw lil nfusna. Jeħtieġ anke eżistij pereżempju elementi li aħna jeħtieġ li nkunu maqudin magħhom jekk ġifieri din ir-riflessjoni qed nagħmluha għax qegħdin naraw kif il-komunjoni l-għaqda tagħna hija għaqda sħiħa mal-Knisja u parti minnha nkunu maqudin mat-tagħlim tal-Knisja. Fejn tidħol pereżempju t-tagħlim soċjali tal-Knisja. Hija xi ħaġa li kif darba għal xi ħadd huwa teżor moħbi. Il-Knisja għandha tagħlim tant għani u vera għani. Fejn tidħol il-qasam soċjali li ħafna drabi impoġġuh fil-ġenb. Sfortunatament ma tantx forsi nitkellmu dwaru u nipritkaw dwaru, imma laqqas tant nfittxu wkoll illi nsiru nafuh. Anka fil-katekiżmu l-Knisja tagħha pereżempju għandha sezzjoni sħiħa fejn tidħol it-tagħlim soċjali tagħha. Jeħtieġ li dan it-teżor moħbi nagħmluh pubbliku fil-Knisja wkoll u nfittxu lil kol kemm aħna nitalmu. Ħa naraw eżattament il-kelma talla xtejt fuq il-kundizzjonijiet soċjali li aħna ngħixu fihom. Il-Vanġelu għandu relevanza soċjali kbira eżistijej. U importanti li aħna niffurmaw li nfusna anka f'din il-qasam biex ma nirriskjawx illi l-Vanġelu inneħħulu n-natura tal-inkarnazzjoni tiegħu. X'jiġifieri? Jiġifieri l-Vanġelu nirriduċuh għal xi ħaġa spiritwali, relazzjoni spiritwali bejn u bejn Alla, illi donna ma tinfluwenzax ir-realtà soċjali li aħna ngħixu fihom. Dak mhuwiex il-Vanġelu ta' Sina Ġesu Kristu. Mhumiex il-qaddisin eżistijej. San Franġisk fir-relazzjoni tiegħu mal-Alla li bnija fuq il-Vanġelu fetħitu biex imur janna il-lebruż ta' żmienu u jmur jgħix magħhom. Mader Teresa ir-relazzjoni tagħha mal-Alla fetħitha għall-ifqar fost il-fqar. Il-Vanġelu eżistijej għandu dimensjoni soċjali wkoll illi jeħtieġ li nagħtu kasa fi żminijietna wkoll. Però bżonn li aħna nkunu formati fiha. Element ieħor li joħroġ fil-ewwel Knisja futna nsara tal-bidu, naħseb hija frażi aħjar mill ngħidlu l-Knisja xi Knisja hija waħda. Fl-insara tal-bidu hija laqda fil-qsim tal-ħobs, ġifieri fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Ma teżistix Knisja mingħajr Ewkaristija. U ma teżistix l-Ewkaristija mingħajr il-Knisja, kif darba qal it-teologu Henri de Lubac, kwotah il-Papa Giovanni Paolo II fl-ittra tiegħu, fl-ittra enċiklika tiegħu fuq il-Knisja l-Ewkaristija. Hija l-Knisja li tagħmel l-Ewkaristija u hija l-Ewkaristija li tagħmel il-Knisja. Il-komunjoni tagħna eżistijej, l-laqda tagħna bejnietna bħala nsara tidher fiċ-ċelebrazzjoni tal-quddiesa. Meta aħna ninġabru flimkien sabiex niċċelebraw il-quddies, niċċelebraw l-Ewkaristija. Però eżisti anke hawnhekk jeħtieġ li bħala nsara llum fit-tielet millenju nistaqsu lil nfusna meta inti tmur il-quddies fil-parroċċja tiegħek. Xi kuntant jiena jista' nkun żbaljat. Imma jkolli din l-idea illi isna għandek ħafna nies kulħadd iġi għal rasu u daw kombinazzjoni intaqgħu għal qudies ta' 8. Daw ġew għal qudies tal-10, daw ġew qudies tas-7, daw ġew għal ta' 11 u kulħadd telaq lura kulħadd għal daru u wisha ħadd ma jaf il-ħadd. Dik mhijiex ċelebrazzjoni tal-quddiesa b'sens nisrani profond ta' komunjoni vera eżistijej. Għax hemmhekk xi kuntant niġu biex nikbru fir-relazzjoni tagħna mal-Alla, però fir-relazzjoni tagħna bejnietna bħala Knisja.